L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Intom mhux biss l-anzjani tal-preżent imma l-bażi li fuqkom inbniet is-soċjetà tagħna kif nafu għallum. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt laqgħa mal-veterani Laburisti fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Waqt din il-laqgħa Dr. Bela enfasizza kif il-kontribut tal-anzjani fil-komunitajiet qed iwassal għal popolazzjoni anzjana iżjed attiva li qed tikkontribwixxi għall-ekonomija tagħna. Dr. Bela semma kif fi 11-il sena l-ammont ta' anzjani f'impjieg irdoppja, tant li llum għandna 20,000 anzjan fid-dinja tax-xogħol. Il-Prim Ministru enfasizza kif il-kwalità tal-ħajja ma tispiċċax mal-mumenti li ssiru anzjani u temm jgħid kif Gvern Laburist qed jara u se jkompli jara li l-anzjani jgħixu bl-aktar mod komdu, dinjitus u fuq kollox f'komunitajiet Maltin li jgħożżuhom u li fihom isibu dak kollu li jkollhom bżonn.